Kien għal-ħabta ta' nofsinhar u Ġesu għajjen kif kien bil-mixi poġġa fuq il-bir u ġiet mara mis-Samarija timla l-ilma. Għatini nixrob, għalila Ġesu. L-Evanġelista jgħidilna li Ġesu kellu jgħaddi mis-Samarija li hija faxxa żgħira fin-nofs bejn il-Ludija u l-Galilea. Tider meta taqra tider li dan huwa bżonn ġeografiku bi Ġesu min-naħa ta' isfel jgħaddi għan-naħa ta' fuq, però il-kelma fit-test Grik li juża San Ġwan, nafu li l-Evanġelisti kitbu bil-Grik, hija kelma sinifikattiva ħafna. Il-kelma hija kelma qasira, il-kelma hija kelma dei, D-E-I, illi s-soltu l-Evanġelisti jużaw din il-kelma bħala parti mill-pjan ta' Alla għal sitwazzjoni partikolari. F'dan il-każ jidher li San Ġwan juża din il-kelma biex jurina li donnu il-laqa li Ġesu kellu jagħmel ma' din il-mara u mbagħad anke mar-raħal kollu kienet donna parti mill-pjan ta' Alla biex joffri xi ħaġa sabiħa lil din il-mara u permezz tagħha lir-raħal sħiħ. Interessanti wkoll li San Ġwan jgħidilna li Ġesu poġġa fuq il-bir, mhux ħdejn il-bir, anki din hija sinifikattiva ħafna ħdejn għaliex il-bir li l-mara tgħid huwa font ħajrappreżenta anki l-abbundanza ta' dak li Ġesu se joffri meta ħajitkellem fuq l-ilma ħaj. U Ġesu ma jiċċaqlaqx minn fuq dan il-bir, ħanaraw personaġġi ġejjin u sejrin, għandna l-mara li ġejja u d-dixxipli li jitlu r-raħal, il-mara li tmur ir-raħal u d-dixxipli li rritornaw, għandna n-nies li jersqu ħdej Ġesu u jitolbuh jibqa' hemmhekk. U Ġesu jibqa' dejjem bil-qiegħda fuq il-bir. Hija teknika li l-Evanġelista juża biex ipoġġi l-Ġesu fiċ-ċentru tal-episodju. Imma stqarrija ma tistax tkun twila, x'inhu l-ħsieb eżatt wara l-istqarrija li ħarġu l-isqfijiet dan l-aħħar? Jien naħseb irridu biex ma naqgħux vittmi ta' kontroversja illi fir-realtà ma twassalna mkien. Finalment hawnhekk aħna fuq x'qegħdin nitkellmu fuq dil-kwistjoni kollha. Qegħdin nitkellmu fuq dak li għalih teżisti l-Knisja. Il-Knisja għal min teżisti u għal xiex teżisti. Teżisti biex aħna l-koll, jien inti kulħadd il-koll kemm aħna, ixin is-sitwazzjoni tagħna. Fil-Knisja insibu spazju fejn jien hemmhekk infittex u nsib dik li l-isfijiet qed isejħula l-għajnuna spiritwali. Jiġifieri, jien x'jagħtini l-enerġija, is-saħħa li nibqa' nara ċar, illi ma nispiċċax fid-dlam. Aħna mhux il-Knisja mhux għalhekk ngħidula omna għax immorru għandha biex tgħinna nimxu u tgħinna narfu Alla fil-ħajja tagħna minnu u x'inhu. Illi Alla mhux qiegħed wara l-kantuniera biex jekk inti żbaljajt itaftapielek, imma Alla qiegħed fil-ħajja tiegħek biex anke meta totor iwieżnek u biex jgħinek. Għajnuna spiritwali hija dak kollu illi aħna nfittxu fil-Knisja. U li l-Knisja qiegħda hemmhekk biex tagħtihulna. U allura l-isqfijiet qegħdin jgħidu isma' ma jeżisti ħadd fid-dinja u fil-Knisja li huwa esklus milli jixrob minn dal-vit. Il-vit qiegħed hemm għal kulħadd. Issa aħna però importanti li nikbru naqra, ġifieri f'dal pajjiż għandna bżonn nikbru naqra, għandna bżonn nieħdu żewġ skossi biex noħorġu mir-riġidità ta' x'inhi ħajja nisranija. Il-ħajja nisranija prinċipalment mhix il-prattika reliġjuża, il-ħajja nisranija ma tikkonsistix fli inti tosserva dawk li fl-antik konna ngħidulhom il-preċetti tal-Knisja, qed tifhem, il-minimu bast inti tagħmel hekk. Il-ħajja nisranija hija mixja spiritwali. U hija mixja spiritwali fejn aħna rridu nimmaturaw, qegħdin nikbru, jiena qed niskopri illi Alla finalment lili jiġġudikani x'għandi f'qalbi, x'naħseb, x'inħoss. Qed tifhem, mhux sempliċiment kif inġib ruħi minn barra. Fl-istorja rajna wkoll kif eventwalment Kris ma jiġix lura, Elaine tibqa' ssaqsi ħafna mistoqsijiet lilha nnifisha. Għax għamilli hekk. Forsi għamiltu xi ħaġa jien? Forsi għamil xi ħaġa hu? Kont konfuża ħafna ma dejjem bqajt bittama li jiġi lura. Forsi beża mit-testijiet li kien se jagħmel. Naf li darba kien qalli li kien weġġa fil-futbol meta kien żgħir.
Forsi beża li riżulta li minħabba fih ma jistax ikollna tfal. U rrid jaħrab minna. Imma wara xi żmien Chris jibatilha d-divorzju. 4 snin wara, Elaine tiltaqa' ma' Dave. Biż-żmien, ir-relazzjoni bejn Elaine u Dave issir ftit aktar minn ħbiberija. Kelli ħafna dilemmi imma minn banda jekk xtaqt nibni futur ġdid ma' Dave. Fuq kollox huwa dak li ġara fil-passat ma kienx it-tort tiegħi. M'għandix id-dritt li ngħix kontenta jiena. M'għandix dritt li nħobb nkun maħbuba. Għalfejn għandi nibqa' waħdi. Imma minn banda l-oħra nkun qed nagħmel sew. Elaine tapplika l-annullament, imma wara xi snin iż-żwieġ ta' bejna u Chris ma jkunx jista' jiġi ddikjarat null. Annullament ifisser, jew inkella biex inkun iktar preċiż, dikjarazzjoni ta' nullità ifisser li wara eżami attent ta' dan iż-żwieġ partikolari jew dak li der bħala żwieġ, jista' jkun li kien hemm xi ħaġa li fil-qofol tiegħu, fil-pedament tiegħu ma ħallitux jiġi veru iffurmat żwieġ. Mela mad-daqqatajn fejn jidħol ċerimonji, fejn jidħol anke forsi r-rieda tal-koppja fihom infushom, xtaqu u riedu kellhom l-intenzjoni li jidħlu għal żwieġ ta' veru. Imma jista' jkun hemm xi ħaġa per eżempju, xi ħadd minnhom ma kienx matur biżżejjed, ma kienx hemm il-kapaċità biex wieħed jieħu fuqu l-obbligi ta' żwieġ. Jista' jkun hemm anke pereżempju l-intenzjoni li xi ħadd minnhom iqarraq għal xi raġuni tiegħu. Jista' jkun hemm anke pereżempju sitwazzjonijiet ta' mart mentali li il xi ħadd ma jħalluhx jitabba bil-pis ta' żwieġ. Allura dan iż-żwieġ li der ma daqqatajn qisu veru żwieġ ta' veru, imma kien null, jiġifieri qatt ma twaqqaf. Isek għandek jiena nħobb inġib din l-image anke meta nagħmel laqgħat. Isek għandek cake, kull m'għandek icing, għandek xi ħaġa sabiħa l-forma minn barra, imma minn ġewwa m'għandekx cake, għandek xi ħaġa vojta, xi ħaġa mejta. Dan li hu iż-żwieġ. Għalhekk niddistingwu pereżempju minn divorzju. Divorzju kien hemm għaqda ta' veru u l-awtorità ċivili pereżempju jidrilha li dan issa m'għadux jaħdem mela nistgħu nifirduhom. Annullament ifisser li dan qatt ma kien żwieġ. Kien jidher qisu żwieġ imma qatt ma kien żwieġ. Issa inti saqsejtni dwar annullament ċivili u annullament tal-Knisja. Annullament tal-Knisja ovvjament aħna biex wieħed jerġa' jiżżewweġ bil-Knisja, l-annullament tal-Knisja nistgħu naċċettaw. L-annullament ċivili, it-tribunal l-qorti ċivili tista' wkoll tagħmel l-istudju tagħha, tista' wkoll tiddikjara n-nullità ta' dan iż-żwieġ partikolari, imma ovvjament jekk huma jridu jiżżewġu bil-Knisja mhux biċ-ċivil biss, l-annullament tal-Knisja jridu ifittxu. Fil-każ ta' meta xatt beda relazzjoni ġdida, ma naturalment meta jittjega l-każ x'inhu eżatt, ġifieri dik hija importanti. Ma sax impoġġu l-każi kollha fl-istess offa, għax inkun qegħdin nagħmlu ħafna ħsara. Kemm lil min huwa involut u anki lill-komunità ekklesjali, ma ninsewx il-Knisja hija komunità viżibbli, ġifieri aħna hemm ukoll l-aspett ta' xhieda li aħna għandna nagħtu. Ġifieri daw l-affarijiet mhux x'tiddeċidi jiena u daqshekk u nħossni tranquil fil-kuxjenza li hemm bżonn li jkolli kuxjenza mhux biss informata, ma iffurmata u għalhekk mixja spiritwali, eċċetera, u lajnuna li wieħed ifittex. Imma wkoll ma ninsewx l-aspett komunitarju, l-Knisja hija komunità viżibbli li tidher allura x-xhieda li tingħata mill-miżżewġin, mill-koppji, min-nies singoli, importanti li tkun kemm jista' jkun għax aħna l-kol qegħdin f'mixja ta' fidi, f'mixja ta' konverżjoni, tkun ix-xhieda li Kristu jixtieq jara fina, li jixtieqna nagħtu. Jiena ngħid ovvjament anke l-Knisja toffri anke bħalma smajna f'din il-kjarifika li ħarġu l-isqifijiet tagħna. Il-Knisja ma tgħidx ikkundannati jew b'xi mod esklużi, anzi l-Knisja baqgħet tistedinhom u tibqa' tistedinhom. U din minn dejjem kienet anke l-pożizzjoni tal-Knisja, avolja forsi kultant ikun hemm min jitkellem b'ċertu mod li donnu jeskludi, imma pereżempju nsemmi wieħed mid-dokumenti fundamentali fil-pastorali tal-familja. Id-dokument li ħareġ fl-1981, Familiaris Consortio, kien felu s-sinodu dwar il-familja u fih il-Papa Giovanni Paolo li ġabar it-tagħlim kollu li ħareġ minn dak is-sinodu jgħid le min qiegħed anke f'dawn is-sitwazzjonijiet għandu jibqa' jipparteċipa fil-ħajja tal-Knisja u jista' jkun u din importanti li taħt gwida ta' saċerdot għaref ġifieri għax jipprova jiżen is-sitwazzjoni, jista' jkun li anke dawn in-nies li forsi huma konvinti fil-qalb tagħhom li seta kien veru dikjarat null l-iżwieġ imma ma ħarġitx ħasra din ix-xhieda, ma ħarġitx biżżejjed din l-informazzjoni, jista' jkun li anke huma u hemm ċertu kundizzjonijiet jistgħu jerġgħu jersqu lejn l-Ewkaristija. Imma ovvjament b'ħafna prudenza x'aħna ħafna drabi nisbaljaw li minn eċċezzjoni noħorġu ir-regola. Eċċezzjoni tibqa' eċċezzjoni u allura iva jiena minn qiegħed dawn is-sitwazzjonijiet altru li mhumiex ikkundannati u maqtugħin mill-Knisja, ifittxu il-parir ta' saċerdot prudenti għax faċli jiena nibda ngħid dak li jintoġob biss biex inkun popolari, ifittxu parir ta' saċerdot prudenti li jigwidhom, jipprova jgħinhom jiżnu s-sitwazzjoni tagħhom, jiffurmalhom il-kuxjenza tagħhom, anke
ikun attent biex jiġi evitat l-iskandlu għax aħna faċli tara nies li lajn jitqarbnu allura n-nies malajr jiġġudikaw u jgħidu għax dawk hekk u għax dawk hekk. Jiġifieri din ukoll trid toħroġ u fil-fatt fil-Familja Rights Consortium jgħidlek anke bniedem joqgħod attent biex ma jagħtix skandlu, imma mbagħad jistgħu b'xi mod jerġgħu jipparteċipaw fil-ħajja tal-Knisja. Ma nistax nagħti linji ġenerali minn hawnhekk qisu kulħadd għax kif edna kull każ huwa partikolari.